Mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment pajjiżna daħħal €1,700,000,000 u li gawdew minnhom iċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Sostna dan is-Segretarju Parlamentari għaċ-ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat waqt li kienet iwieġeb mistoqsija parlamentari. Fil-fatt sa meta dan il-programm ġie fit-tmiemu fl-2020 b'kollox kienu daħlu 2246 applikazzjoni. B'kollox ġew irrifjutati 474 applikazzjoni fil-waqt li 121 applikazzjoni ġew irtirati mill-applikanti stess. Għall-programm ta' residenza li tnieda propju wkoll fl-2014 kien hemm 3057 applikazzjoni. B'kollox ġew irrifjutati 35 applikazzjoni. Intant taħt il-programm ta' residenza ġdid li jista' jwassal għal ċittadinanza sa issa temmew b'suċċess il-proċess ta' applikazzjoni 139 persuna. Dwar dan tkellimna mas-Segretarju Parlamentari għaċ-ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat. Huwa fil-fatt kellem magħna wkoll dwar il-proċess ta' skrutinju rigorus li jinkludi l-programm ta' residenza li jwassal għal ċittadinanza. Aħna f'pajjiżna medjament nirriġettaw, nirrifjutaw 30% tal-applikazzjonijiet. Mhux kull min japplika jiġi aċċettat. Wara li nagħmlu skrutinju għoli immens, ħadd ma jagħmel iskrutinju li nagħmlu aħna nirrifjutaw bħala medja 30% tal-applikazzjonijiet kollha li jitlu. U għafisser ukoll l-importanza ta' dħul li dawn it-tip ta' programmi qed jiġbdu lejn pajjiżna. Kif tara dawk l-1,700 miljun fejn marru f'xiri ta' proprjetà, f'kiri ta' proprjetà, f'bonds tal-gvern, f'investimenti differenti u anke NGOs. L-NGOs ukoll ibbenefikaw ħafna minn dawn il-kontribuzzjoni li ġew. Ġifieri kellek 5.8 miljun li biss marru lill-NGOs lokali. Intant is-Segretarju Parlamentari Alma Wanjus ukoll li Komunità Malta li hija kruċjali fil-proċessar u l-amministrazzjoni f'affarijiet relatati ma' ċittadinanza Maltija għandha kap eżekuttiv ġdid. Ħankunu qed nappuntaw CEO ġdid, Joe Mizzi, persuna li għandu esperjenza kbira fis-settur ta' ċittadinanza f'pajjiżna, persuna rispettata ħafna fis-settur tiegħu, persuna ta' integrità li ħadd tkompli issaħħaħ l-operat ta' Komunità Malta u jkompli jgħin l-Aġenzija biex inkomplu nibqgħu nġibu il-ġid li hemm pajjiżna mbagħad naraw li dak il-ġid iwassluh letteralment għand kulħadd.